Ninsab konvint li l-Partit Nazzjonalista se jkun aktar b'saħħtu wara l-elezzjoni għal kap tal-partit. Il-Partit Nazzjonalista irrid iħares il-qudiem b'determinazzjoni sabiex kull deċiżjoni li tittieħed tkun fl-interess tal-poplu Malti u għawċi kollu. Sostna dan is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Francis Dimek. Huwa saħaq li kull tesserat għandu jipparteċipa f'dan il-proċess demokratiku għall-elezzjoni tal-kap. Fil-fatt, is-Segretarju Ġenerali ħabbar li fl-aħħar xahar biss kien hemm iħlas ta' 3333 il-sena ta' sħubija jew membership years fil-partit. Francis Dimek qal li kif jingħalaq il-proċess ta' due diligence, ir-rapport jiġi ppreżentat lill-Kunsill Amministrattiv u lill-Kummissjoni Elettorali u fi żmien 3 ijiem jiftħu n-nomini u jkun hemm 5 ijiem ċans biex jidħlu dawn in-nomini. Fil-mument li jkollna l-kandidati għal ħadd tal-kap tal-partit tiskatta l-Konvenzjoni Ġenerali li trid tinżamm fit-tmiem il-ġimgħa wara 15 mill-għeluq tan-nomini. Dwar il-pubblikazzjoni ta' due diligence ta' żewġ persuni li esprimew interess fit-tmexxija tal-partit, is-Segretarju Ġenerali qal li kemm Adrian Delija kif ukoll Bernard Grech qalu li jippreferu li jkun hemm il-pubblikazzjoni sħiħa ta' dan ir-rapport. Dan għandu jservi bħala għodda importanti li settejn li t-tesserati jagħmlu d-deċiżjoni tagħhom. Francis Dimek appella wkoll il-Partit Laburista biex ma jindaħallux fil-proċess demokratiku tal-Partit Nazzjonalista fejn iridu jkunu it-tesserati tiegħu u ħadd aktar li jridu jieħdu id-deċiżjoni fuq it-tmexxija tal-partit. Dimek qal li Robert Abela flok jeda fuq iż-żewġ persuni li esprimew interess fit-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista messu jeda b'nies bħal Joseph Muscat li għadu fil-grupp parlamentari tiegħu, apparti persuni bħal Keith Kembri, Brian Tonna u oħrajn jekk irid tassew jimxi b'serjetà. Dwar il-festi tal-indipendenza, Francis Dimek qal li minħabba l-imxija tal-COVID-19 l-attivitajiet li kienu jsiru ta' kull sena ma jistawx isiru. Għalhekk lejliet l-indipendenza se ssir attività ta' gala dinner ġewwa Xara Lodge. Din l-attività li se jkollha element ta' divertiment u se tagħlaq bit-tluq tal-bandiera ta' Malta se jittieħdu il-prekawzjonijiet kollha relatati mal-COVID-19. Apparti dan se jkun organizzat il-Festival Kanzunetta Indipendenza u xi attivitajiet sportivi oħra, dejjem bħarsin totali tar rakkomandazzjonijiet tal-awtoritajiet tas-saħħa pubblika.